L-użu tajjeb u ħażin u l-abbuż mit-teknoloġija diġitali kien is-suġġett diskuss tul seminar imtella mill-Lisa Marie Foundation f'lukanda ewlenija fil-Qawra. Is-seminar li ttella bl-għajnuna tal-Professur Valerie Solers inkluda diskussjonijiet minn diversi persuni li jaħdmu fil-qasam, fosthom lecturers u għalliema kif ukoll rappreżentanti tal-Aġenzija Appoġġ u studenti u rappreżentanti ta' skejjel tal-Istat u tal-Knisja. Fost dawk li indirizzaw dan is-seminar kien hemm l-għalliem u kunsillier tal-Partit Nazzjonalista Justin Xkembri li tkellem dwar l-għarfien ta' ġenituri u għalliema fuq it-teknoloġija diġitali li qed jużaw it-tfal u żgħażagħ tagħna u kemm din qed tintuża b'mod effettiv fl-edukazzjoni. Naħseb illi għadna lura ħafna bħala pajjiż illi jkollna t-teknoloġija li nużawha għall-iskopijiet tant mistennija minna li jiġifieri nkunu qegħdin noħolqu żgħażagħ li huma ħassiba li huma kreattivi biżżejjed grazzi għat-teknoloġija. Naħseb illi d-diffikultà hi illi l-maġġoranza tal-edukaturi ma jħossuhomx mħarġa biżżejjed, ma jħossuhomx preparati biex jelbu l-isfidi illi ġġib magħha t-teknoloġija li kontinwament qiegħda tinbidel. Tkellimna mal-Professur Valerie Solers li organizzat is-seminar fejn qaltilna li l-Lisa Marie Foundation ħasset il-ħtieġa li torganizza dan is-seminar għaliex il-fondazzjoni għandha lan li tħares is-saħħa u s-salvagwardja tat-tfal u żgħażagħ. Hi qalet li ħafna edukaturi huma konxji ta' dawk li huma l-effetti negattivi li jista' jkollha t-teknoloġija. Staqsejnija jekk il-ġenituri humiex aġġornati dwar l-istess tema. Ġenituri dejjem hemm lok fejn għandna bżonn li nedukawhom iżjed li jsiru jafu huma iżjed. Wara kollox meta nitkellmu fuq l-effett negattiv tat-teknoloġija, dan bħal kull riżors irridu nsommu kollox mod bilanċjat. Kull riżorsa tista' tintuża tajjeb u tista' tintuża ħażin. Il-Fondazzjoni Lisa Marie għandha lan li tippromovi u tfassal kodiċi ta' aġir adattat bejn adulti, tfal u żgħażagħ u sabiex toħloq għarfien fost it-tfal kif ukoll il-ġenituri u l-adulti li jaħdmu ma' tfal u ma' żgħażagħ.